Kultantux vera, meta xi ħadd isu jikkummentalek jew jgħaddi xi kumment, hemm dik il-ħabta li jmur fuq in-negattiv. U biżżejjed min jikkritika, għajt xi ħaġa sabiħa u dak li jkun. Tagħmillu l-ġurnata ħafna isbaħ u ħafna eħfif. Tajjeb, mela minn dak il-ħsib tal-ġurnata ħanaddu għal attività sabiħa ħafna li qiegħda fil-kalendarju Malti, dan huwa l-Anja tal-Poplu. Tajjeb, wis, mela, miegħek fuq is-sufan għandi l-ewwel żewġ mistednin u kif għattilkom ġejjin propju minn dan il-festival l-Anja tal-Poplu. Festival li sejjer jittella fit-3 ta' Wissu li ġej ġewwa Pjazza Teatru Real bis-sem tal-Malta Concert Orchestra u għal dawk minnkom li anke jixtiequ ftit aktar tarif tistgħu taċċessaw is-sit www.anjatalpoplu.org. Hemm xi informazzjoni wkoll kif qegħdin taraw fuq l-iskrin ta' televizjoni ta'kom. Mela, lil min se nilqa' miegħi hawnhekk għandi xi ħadd femminil, xi ħadd maskil, tajjeb biex inżewq daqsxejn ukoll. Mela, ħdejja għandi lil Jasmine Farrugia. Hello. Insellimlek u grazzi tal-li oġbok tilqa' l-istedina tagħna hawnhekk fuq komplimenti u ħdejk għandna lil David Joseph Sammute. Merħba. Grazzi lilek. Tajjeb, mela. Nibdew daqsxejn fuq il-kanzunetta tagħkom u fuqkom infuskom ukoll biex hekk forsi hemm min jixtieq isir jafkom ftit iktar ma jkunx jaf biss il-kanzunetta ma propju il-personalità li se twassal il-kanzunetta. Jimportek nibda minn Jasmine David, jekk jogħġbok. Tajjeb. Mela, Jasmine Farrugia, l-kanzunetta tiegħek jisimha Dik Lit, kompożizzjoni ta' Paul Ellul, Aldo Spiteri, Bradley Spiteri, Liam Spiteri. Sewwa ħafna Spiteri fil-kanzunetta. X'tgħidilna dwar dil-kanzunetta, Jasmine? Mela, l-kanzunetta tiegħi titratta fuq dawk iċ-ċerti persuni li tiltaqa' magħhom matul ħajtek li forsi ħallew impatt differenti fuqek. U bil-mod il-mod iktar kemm jgħaddi żmien iktar tinduna li daw iċ-ċerti persuni kienu miegħek kemm fit-tajjeb kif ukoll fil-ħażin. Tajjeb, sabiħa ħafna. Iva, għandha messaġġ partikolari. Tkun grat lejn daw il-persuni li fit-tajjeb u l-ħażin dejjem sibthom hemm. Hija importanti ħafna. Proset. U xi ħaġa żgħira dwarek, Jasmine, il-karriera tiegħek mużikali? Jien għandi 19 sena, ninkanta u ndoq il-pjano, ninkanta isuq 11 sena u nindoq il-pjano għal xi 3 snin. Ġifieri bdejt naqra issa mhux ilu naqra. Imma better late than never kif jgħidux vera. David, inti bħala surmas tal-banda, mużiċist ukoll. L-importanza li kantant ikun jaf il-mużika u jdoqqa tant aħjar. Eżitu kbir. Nemmen. U meta ma tkunx tagħmilha tħoss in-nuqqas u qed nitkellem di persona għaliex kultant tkun tittesprimu ruħek ma' mal-mużiċisti u forsi titella l-kidba xilki tkun taf tesprimu ruħek ħafna eżatt u aħjar ma' min tittaħdem. Allura proset, alla volja bdejt 3 snin ilu għad? 3 snin ilu bdejt il-pjano, l-kant inni iktar. Sewwa għamil, ta' volja ħassejt li kienet tard imma sewwa għamil. Tajjeb, David Joseph. Mela, il-kanzunetta ta' David jisimha Samti Triq. Ispraqat attent. Ekku. Fuq kompożizzjoni ta' Alfred C. Sant, klimu mużika ta' Alfred C. Sant. Xi tgħidilna dwar Samti Triq, David? Mela, Samti Triq huwa rakkont prattikament ta' żewġ ħbieb illi fil-passat kienu joħorġu flimkien, jitqu, jiċċajtaw u hekk. Ovvjament, Samti Triq hija metafora għal fatt li huwa qed juri li da iż-żmien ma baqax kif kien, ġifieri meta għadda ċertu żmien, wieħed minnhom tilef prattikament is-sens ta' direzzjoni tiegħu minħabba li xi ħadd fil-familja tiegħu spiċċa m'għadux magħna u allura inti tilef u għalhekk Samti Triq. Dik hija l-metafora tagħha. Sabiħa, interessanti ħafna. Xi ħaġa fuqek, David, ġa għattilhom lit-telespettaturi li inti surmas tal-banda, li inti mużiċist ukoll, xi ħaġa iktar fuqek, xi tgħidilna? Kif qed tgħid inti, jiena surmas ta' żewġ banet. Ta' żewġ banet jerġa'. Il-banda Deppol tal-Ħaġdid u l-banda Trinta tal-Marsa. Ili fil-mużika mundu kon żgħir, ndoq il-violin, is-saxofon, flaut, jirna f'mandolina. Dejt bil-violin u mbagħad dor tas-saxofon. Iva. U min ħeġġek għalija?
ħatta pratikament. Min jeddek, ġifri fil-familja m'għandkomx mużiċisti? Missieri kien iduq, ma jintlift il-missieri meta kon żgħir. Allura ma tiftakrux. Niftakru ma le meta ma niftakrux id-duq. Ma fil-ġins xorta mid-dera. Ma kuġini kellhom bands ikunu. Mela l-mużika xorta qiegħda fil-familja tiegħek. Minna ħatijak Jasmine fil-familja l-mużika xi tgħidilna? Jiena l-ewwel waħda li bdejt fil-mużika. Il-pionira tal-familja mela Jasmine. Tibda minn ximkien. Le, mhux hekk, imma thank God għandi l-parents tiegħi jissapportjawna ħafna, ġifieri ishom daħlin xorta. M'għandix dubju. U mingħajr is-sapport issa kux tal-familja, kux ta' dok in-nies qrib tiegħek issa mhux il-bib jew l-familja. F'ħajtek ma tagħmel xejn. Ġifieri is-sapport issa jekk hux iwasslek x'imkien, jekk tkun għadek forsi ma ssux. Jekk hux jgħinek taf kif biex inti tagħmel dak li tixtieq, ma tagħmel xejn fil-ħajja jew tkun vera diffiċli biex tkampa waħdek assolutament. Tajjeb, mela, il-bieraħ iż-żewġ mistednin li kellna li huma wkoll parteċipanti fil-Festival tal-Anja tal-Poplu kellhom jagħmlu din daqsxejn ta' logħba. Tajjeb. U din il-logħba tikkonsista taraw għandi dawn l-envelopes qudiemi hawnhekk 4 kuluri differenti, daħ ngħidlu aħmar għalkemm qisu mhux aħmar pur, tajjeb, oranġo, aħdar u isfar. U minn għandkom nixtieq li tażlu envelope, tajjeb, u fih għandkom minn se jerbaħ u minn le mhux veru. Min issa? Ħanaqbad naqra magħkom. Hemm setta domandi u aħna ħanaraw daqsxejn li permezz tagħhom insiru nafukom ftit aktar tajjeb kemm aħna u kemm it-telespettaturi li qed isegwuna illum li huma numerużi jkollni għax il-bieraħ kif jgħid il-Malti faqgħuna bit-telefonati. Tajjeb sew hija xi ħaġa sabiħa. Anke dak li jkun isir jafkom aktar u x'vera. Mela, Jasmine x'kulur kieku tmur għalih? Naħseb l-oranġo. L-oranġo, mela dan għal Jasmine u għal David Joseph. Ma nażel l-aħmar. L-aħmar, tajjeb. Ok, mela, aħna ħajkonna 5 minuti, inlaħqu kemm inlaħqu ta' tgħodux tinkwetaw mixi telli għadi jekk il-lestuhom xkolla jew le. Tajjeb, għex nagħmel nerġa' nibda minn Jasmine allura David. Ġentlhom. Thank you. Tajjeb. Mela naf li minna qed tara timer ġaqjat jidher hemmhekk fuq l-iskrin tat-televiżjoni. Mawx premju miegħu marbutin sewwa daw. Imma nħodu pjaċiri. Insiru nafukom ftit aktar. Mela, Jasmine. Ara tlaqna. Aha. Tajjeb. Mistoqsija numru 1. Li kieku kellek tagħmel duett ma' wieħed jew waħda mill-kantanti parteċipanti, ma' min tagħmlu u għaliex? Se jkun maskil femminili, mhux differenza. Naħseb kieku ma Kejli Kuxkiri. U għaliex? Għax tampari parteċipajna f'kompetizzjoni oħra flimkien. Ġi, inna nafu naqra l-xulxin. Nħossu komda maħħa. Tajjeb, tajjeb. Komplimentaw l-xulxin. Partikolari kieku li tagħmel magħha? Ma nafx, forsi xi ħaġa bil-Malti. Sintendi? Tant aħjar, tant aħjar. L-aktar ġeneru mużikali li tħobb tisma' meta tkun id-dar rilassata? Pop. Unħobb noqgħod quddiem il-mera u noqgħod nitċaqla u nisfen. Sewwa tagħmel. Kemm nieħu gost. Sewwa tagħmel konna mill-qabel u għadni meta nkun qed nirreħersi anke sa nippreparaw għall-festival. Xejn tar inti kif qed tidher, kif qed toħroġ. U mhux hekk, u ġieli nibda ngħid ħanoqgħod nittestja nnifsi, noqgħod inkantek, noqgħod nisfen u naqbes. U fatt il-mammi ġieli tkun tilha torqod għax noqgħod fil-kamra tagħha xi għandha l-ikbar kamra ngħidilha le stenna ħanagħmel konsert inni kwarta. Importanti vera anke lill-atturi pereżempju jgħidulhom ħafna li meta tkun inti qed tagħmel ir-rehearsal il-provi tiegħek għandek tara lilek innifsek kif qed tidher. X'il-fatt li tkun imbagħad autokritiku, tkun tista' tejjeb u x'vera fejn inti tara li m'intix daqshekk hija tsew. Eżatt. U tejjeb u tkompli tagħmel dak li hu tajjeb tibqa' tagħmlu wara kollox. Għandek passatempi oħra minn barra l-mużika, Jasmine? Jiena nħobb insifer, u nħobb ħafna nagħmel cheesecakes. Sib talent ġdid. Infatti, jekk ngħidilhom insħabi, indewwaqhom il-kulħadd, ġifieri nagħmel flavors differenti, indewwaqhom il-kulħadd ngħidhom x'taħsbu, u dejjem jgħidu li ma doffi kemm inti tajba. Tara! Jekk nagħmel xi ħaġa, jekk ma tmurx tajjeb il-karriera tal-kant, naqleb fuq cheesecake. Kemm ħelwa d-dulċira Jasmine. Imma mbagħad ma nafx insajjar. Tajjeb li jkollok plan B. Iva. Mhux hekk?
Isma' u taxix bħala frott li ma. Min kollox għamilt, għamilt tal-frawli, tal-ċikkolata, tal-pistaccio, għamilt tal-bejli. Ok, naddu għal-mistoqsija li missa, xabti t-taqbad u dal-ħin bella teja u l-5 neqsax u xej. Mek tinżelaz il-kieku. Il-mistoqsija issa torbot ma di, għax xti preferi tikol jossajjar? Nikol. U l-plat favorit tijak? Seafood, xaħġa bil-ħut. Jek xie spaghetti marinara. Jew spaghetti bil-ħut, jew ħuta, jew xaħġa bil-shrimps. Ix-xewki dejjek jew l-imma? Insomma, mux dejjem. Awi, orret, laqwa li ħut mela. Sustanzju żgur. Sew tajjeb ħafna. Li ma l-aktar soundtrack ta' film li tuoġbok? Soundtrack ta' film li toġobni. Naħseb ta' James Bond. Ta' Skyfall u hekk. Sabiħa. U timeless dawk. Iva. Dak ma jmut sbieħ. Isma' di, li kieku kellek tirbaħ €1,000,000, x'inhi l-ewwel ħaġa li tagħmel? Nixxi dar l-Ingilterra. Tassew? Iva. U għaliex propju l-Ingilterra? Għax ħammun nistudja hemmhekk issa, Settembru li ġej. Proset, x'għad qed issegwi? Mużika u affarijiet. Proset, vera proset. Allura jekk nixxi dar, kolli naqra ħajt iktar faċli. Tajjeb, sajwan bat jekk tibda taħdem hemmhekk ukoll u x'inti wara kollox. Proset, nawgurawlek ħafna, ir-ris. Thank you. Mela, ħelwa di, li kieku xi ħadd vera stunat jiġi jitolbok parir fuq il-vuċi tiegħu. X'taħidlu? Sinċira. Iva, jiena dejjem sinċira, imma mbagħad ma nħobbx inkun krudili, ġifieri ngħidha b'mod naqra. Mhux għala Simon Cowell ġifieri. Le, dak bil-frost. Inkun daqsxejn ħanina. Imma naħseb kieku li ngħidilhom irrikordjaw lilkom infuskom. U simgħu naqax. U tittama li dak li jkun jirrealizza ftit waħdu, tajjeb. Baqanna l-aħħar ftit inqas minn 50 sekondi, jena ftit domandi oħra. Meta tasal x'imkien tard, x'inhi l-aktar skuża komuni li tuża? Għax kont tal-linja u għam trafik. Inti b'tal-linja. Għandi liċenzja ma m'għandix karozza. Jew mimlija tal-linja hemm naqra varjetà ħelwa. Jew m'għaddiċ. Dik inħobb nuża. M'għaddiċ. Ejja l-ħar 30 sekonda. Kanta silta mill-kanzunetta favorita tiegħek ta' kull żmien? Let me photograph you in this light in case it is the last time. When you were young ta' Adele. Xi ġmiel. Dik parti mill-karriera tiegħi dik il-kanzunetta tibqa' dejjem. Kantajta xi darba f'xi festivals jew? Ija, kont kantajta fl-X Factor, Season 3. Kont mor tajjeb ħafna bija, imma. Toqtlok ħafna mal-vuċi tiegħek. Vera toġobni bħala kanzunetta. Timer, skadinna, proset, Grazzi. Tajjeb ħafna, Jasmine. Very good. U ngħaddu għas-Sur David Joseph Sammut. Mela, inti għatilna l-aħmar u x'tassew. Are you ready? Kieku ħantel u ngħidlek tellaq waħdek sewwa xina vera ma ninqalax biex niġri. Mela ħanara x'għandna preparat għalik, David. Sewwa, ħanibdew bl-ikel. X'inhu l-kolazzjon favorit tiegħek? Kif tqum l-kolazzjon? Kif tqum sewwa? Fifimni ġeneralment fil-għodu ma nħuġej. Kont se ngħidlek jgħu xi wieħed li taqbżu inti? Ejju, ħalif naqa' kafè jew te ġifieri. Imma xaġa kif tkampa ma sax ħin qabel ma tmiss xi ħaġa tal-ikel. L-11. Bis-serjetà, meta jkolli nagħmilha xta bil-fors, jibda sejrek ma' d-9:30 dan irtuti. Min jgħidlek, eżatt. Ma kontx nieħu kolazzjon minn dejjem, tamma meta żmien l-università. Isni jekk ħassejtni ħażin u għattu minn issa ħajja nibda Ma l-ektar ħaġa nħobb kieku English breakfast. L-English breakfast. Dik inħobbu nagħmluha wara l-quddiesa ta' nofs il-lejl normalment tal-miliet. Tajjeb, l-aktar mument imbarazzanti f'ħajtek. Dak kelli naqam minnhom. Ejwa. Darba ntqajt ma' stilista u ħawattu ma' stilista ieħor u għatlu proset, mhux ħansemmi ovvjament l-istilisti, u dabba jħares lejjek, bidel il-kuluri, bat għalli xi kelma daqsxejn. Mhux floka, però kien ħelu għajmin. Mbagħad speċi bidejjitha. Imma tħalt xortok. Darbohra naċċekkja minn huma l-istilisti għax ma tantx għandi idea. U ma semmix li sem fil-każ, u Jasmine tajlu proset ta' xogħol ta' qafem. Tkun safe scoop. Mela, David, l-aktar mużiċist jew kantant li jispirak?
Malti u barrani? Jiena fent ħafna Taljani, nafet iġini f'moħħi Lucio Dalla. Oh, xi ġmil. Xi kanzunetta favorita jekk tiegħu inti? L-ewwel da tiġi Caruso. Caruso jew U ġili kantajt jew tkanta tiegħu tal. Ejwa. Isma', mhux qiegħda fil-mistoqsija, ma jekk ngħidlek tkantanna biċċa. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento. Lucio Dalla. Sabiħ, sabiħ. U anka lilek jixraq bħala vuċi, lilek il-ladel. U inti vera għaziltu. U hemm kantanti oħra li ġobna ħafna Taljan ukoll, Renato Zero. Renato Zero, ikoni u daw ikoni vera mhux ta' żmienek u kważi mhux ta' żmien ma kont tifla meta huma kienu fil-aqwa tal-karriera tagħhom. Ma' differenza. Ma jmutu qatt. Eżatt. Jiena dun semmuhom li ġenituri ġifieri. U sewwa jagħmlu, isemmuhom u sewwa tagħmel tisma' għaliex meta kantant jew il-mużikajja tajba, u vera, tibqa' tajba l-dejjem. Mhux tajba l dak il-mument, top 10, u mbagħad intesel. Hemm l-orkestrazzjoni ta' daw hija kbira ħafna. Proset, David. L-aktar kanzunetta favorita mis-snin 80 jew 90, u hawnhekk għandi kantanda silta. Ma nafx x'ħatajli l-istess li semmejt. Le, kont nażel xi diska li kienet instrumental, Exilef, niftakar. Exilef. Għandi kur reġa' ħareġ issa, għandi kur ħareġ il-ġdid. Kont qed nisma' reklam, iva kienet popolari ħafna. Kienet ħafna strumentali. Eżatt. X'ti preferi ssifer waħdek, David, jew ma' grupp? Waħda qatt ma sifirt. Ma' grupp jew ma' xi ħadd. Ma' grupp, ma tazzardax waħdek. Le, minix. Vera affaxxinani minn jirnexxielu jagħmilha dik l-esperjenza. Jiena tip ta' persuna li waħda ma' mur imkien pratikament. Fis-sens mhux ħammur niekol waħdi laqqas. Jinħu pjaċir munu kafe, pereżempju, jkolli xi ħadd. Imma l-insifer, ta' ngħid jekk għal saqt jinqala xi ħaġa, jekk taf kif. Imma ċerta li min jirnexxielu jagħmel dit tip ta' esperjenza hekk vera enriching, dik qed tiġi l-kelma. Mela, li kieku kellek titgħallem lingwa oħra barranija naqsu minuta u ftit li ma tażel u għaliex? Li ma nafx ovvjament l-Ispanjol naħseb. Mucho mas. Bħalissa r-raġel qed jitgħallima fuq Awdilep, insomma. U għaddej bl-Ispanjol. Duolingo naħseb. Duolingo. Eżatt. Sabiħ. U għandek ħafna persuni madwar id-dinja li jikkomunikaw bl-Ispanjol. Ejju, anke bħala lingwa fil-mużika nara tamel sabiħ immens. Julio Iglesias, Enrique tifel. Ma xieġmil. Baqanna iva ta' l-aktar ġeneru ta' mużika li tiddejjaq tisma' d-darba, David? I mean, trash metal jew xi jgħidu da tip ta' heavy metal għax forsi jinżel ftit, imma da trash metal fej tisma' dak il-blast beats jgħidulhom xi ħaġa. Anka jiena ikun wisq. Fej it-tempo ma nafx fej imur. Ma kif jgħid il-Malti? Għalhekk il-baqra tinbih. Le, m'għandix xejn. Imma vera anke jien ma jirnexxilix nisimha. L-aħħar sekondi dik kieku kellek issir tħobb li xi ħadd barrani les li titlaq minn Malta u tmur tgħix miegħu. Iva jew le? Iva. Skadilna l-ħin. Iva, tajjeb. Għamilni wkoll. Proset, xerba risposti interessanti tajtuna. Tajjeb, issa wasal il-mument illi l-telespettaturi tagħna insemmawlhom daqsxejn il-kanzunetta tagħkom, mhux vera biex xieraq. Mela, ara Jasmine bdej darbtej minnek, ħanibda darba minn David. Terġa' tfakkarna daqsxejn l-isem tal-kanzunetta tiegħek, David. Mela, l-isem Sam Titri, jisimha Sam Titri. Kompożizzjoni u lirika ta' Alfred Sisant. Tajjeb, sinjuri għalikom David Joseph u mbagħad se nisimgħu eżatt warajh lil Jasmine u terġa' tintroduċilna l-kanzunetta tiegħek. Il-kanzunetta Diklit mill-pinna ta' Polellu u kompożizzjoni ta' Aldo Bradley u Liam Spiteri. Tajjeb. Inkomplu Blanja tal-Poplu. Nafu biss zazuh mir-raħal meta labna fit-triqat
Illum snin għaddew minn fuqna Miegħu kont lift kull kunta Kont il-belt kif int staqsejtu Beda jolfoq bleħen jirtħol Jinfraħt kif rajtu Imma ksaħt kif smajtu Iż-żagħżugħ li naf ta' żmien il-bogħod U qalli samti triq bla maħares Ħajti m'għadix tfisser wis Xejn ma jiswa l-flus u r-ris Samti triq bla maħares Riċt mid-dar ma nafx il-bis Ħeġġa m'hemmx f'dinja bla l-wis Ħadd ma jnessitu l-iżmien U qatt ma taf jekk ma ġarra Sakemm li kollok l-ilma fil-bit Ma tkunx ħaċċan tkun għaddej qarir Xi tkun dik is-sajjeb tal-aħbar Il-vojt li ssib qed jistennik id-dar Martu l-lum fil-kor tal-anġli Spiċċa l-ferħ u ċajta li Mal-mewt taħħa l-firda ħarxa Ħallit vojt ħadd ma jimli Kim parir min qalb maqsuma Kma marvojta ma jamlux dar Id-dawl jintefa, il-ġmil jinħeba Għalek li s-sieħba ozza lejlu nar U għalli samti triq bla maħares Ħajti m'għadix tfisser wis Xejn ma jiswa l-flus u r-ris Samti triq bla maħares U sejt il-versi fqieħ ta' kessu Uħsibt li mawx min jimpurta ħillu Sakemm fuq Facebook rajt dik l-aħbar Li sieħbi għadda l-lum lejn post aħjar Riċt mid-dar ma nafx il-bit Ħeġġa m'hemmx dinja bla l-bit Ħadd ma jnessitu l-iżmien U qatt ma taf jekk ma ġarra Illum m'hemmx ilma sfojta l-bit Kien żmien sabiħ qatt ma ninsih Tista' jiltin maħlejja ta' kull xorta U tfinġiet ta' xeni boturi Immit li għamlet mera Tirrifletti Immensi ta' bla bidu U bla tmien Ximin da' id nbus il-xattu tan U ximin da' id lila l-jiem u jiem Min fumma jara ġli
تليد لي حاسبتاتي روح للبنيدة تليد للهون موتت فريالتا مشين الوين انتاج في ميرافيليا تكليد لذاتنا مشين الليبرتا Hilsaf kull ma namlu U għatman nanwaħlu f'sidik li U jekk il-ħobs bl-imrar jixxarra basra Twaħħax f'dik li titqassam bis il-ġi